L-attakki fil-konfront tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delia reġgħu intensifikaw partikolarment wara l-festi tal-indipendenza li fihom il-Partit Nazzjonalista wera iżjed kemm hu mifrut wara show of force tal-fazzjoni ta' Delia fuq il-Fosos. Sorsi qrib id-dar ċentrali sostnu Moa News li tmexxija nazzjonalista tinsab irrabjata ferma li Adrian Delia li spiċċa sera ix-xena u n-nies flok tkellmu fuq id-diskors tal-kap Bernard Grech iktar innutaw il-preżenza ta' tim Adrian Delia li anki bbujaw waqt id-diskors ta' Grech. Wara l-azzjoni tal-fazzjoni Delia s-sit Love in Malta li kien immexxi minn Chris Perigin, illum strateġista ta' Bernard Grech, ippubblika artiklu li fih reġa' allegat li Adrian Delia kien imur jittallab għal flus għand Jorgen Fenech, illum l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt bi kliem skur tal-Love in Malta kitbu li f'messaġġi magħrufa ma' negozjanta Jorgen Fenech allega li Delia marandu jitlob il-flus ftit jiem biss qabel id-deputati nazzjonalisti Herman Schiavone u Cristo De Bono marru wkoll għand Fenech biex skontom jitolbu ħsala. Il-Love in Malta semmit ukoll stejr ta' Delia bħala wieħed midjunu li kellu nies bħal Pier Portelli li kienu jiġbru l-flus mand Fenech filwaqt li kienu jsiru komplotti biex joħorġu stejr kontra nies fil-Partit Nazzjonalista stess li kienu kontra it-tmexxija ta' Delia. Fost dawn jissemma Chris Saint, id-deputat li tellaq kontra Delia fl-elezzjoni għal kap nazzjonalista fl-2017. Fil-qorti kienu semmaw somom ta' 20,000 euro li Pier Portelli kien imur jiġbor fix-xahar filwaqt li issemmit is-somma ta' 50,000 euro biex David Casa ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Delia u Portelli qed jiġu investigati minn inkjesta maġisterjali fuq allegat flus li ħadu biex jixxaħmu, akkużi li tnejn jiġħdu. Intant fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook Delia fakkar fil-libelli fetaħ kontra l-Love in Malta meta dan is-sit f'nofsaw issu rapporta li Delia kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari wara l-iżvelar tas-sit tal-kumpanija 17 Black. Delia qal is-sit li fetaħ l-istrateġista ta' Bernard Grech qed jipprova jħammġu għalli jidher li Love in Malta biskop qed tirrepeti l-istess gideb. Fil-waqt li saħaq li rispett lejn il-medja huwa essenzjali, Delia qala il-messaġġ billi saħaq li rispett lejn il-verità huwa fundamentali.